Id-Dipartiment ta' Responsabilità Soċjali fil-Futbol fih dan l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Futbol l-MFA se tkun qed ittella avveniment bl-isem ta' It's Not OK nhar il-Ħadd li ġej qabel il-logħba bejn ir-rivali Valletta kontra Florjana. Dan se jsir bħala parti mill-kampanja ta' 16-il ġurnata ta' attiviżmu biex jitwassal messaġġ ta' kuraġġ lil vittmi ta' vjolenza domestika fuq in-nisa li qed tmexxiha l quddiem Mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Bela. Peter Busuttil, l-uffiċjal tal-MFA, stqar li dan l-avveniment kif ukoll numru ta' attivitajiet oħra li tella l-MFA juru l-impenn tal-assoċjazzjoni biex jitwassal messaġġ soċjali anke permezz tal-logħba tal-ballun. U żied jgħid li l-messaġġ li qed tgħaddi Dr. Bela permezz tal-kampanja tagħha hija waħda li l-MFA tixtieq tissieħeb magħha. U għalhekk qabel il-logħba ta' Florjana Valletta li ħassir nhar il-Ħadd li tkun ukoll trasmessa fuq il-mezzi tax-xandir, aħna nkun qed nagħmlu attività It's Not OK b'dawk it-t-shirts ġol ground biex ukoll permezz tal-futbol aħna wkoll ninaqdu ma' din l-inizjattiva ta' Dr. Bela. Fiż-żjara lil plejers nisa tat-tim nazzjonali fil-Ground Nazzjonali, Lidja Bela ferħitilhom tas-suċċess li qegħdin jiksbu u saħqet kif ir-rebħiet li kiseb it-tim fosthom l-aħħar waħda kontra l-Iżrael jibgħatu messaġġ lin-nisa tirnexxu wkoll fl-isport. Appellat biex nisa ma jibżgħux iwasslu l-vuċi tagħhom u jfittxu l-għajnuna fejn jħossuhom abbużati. Kelli wkoll fil-preżenza tiegħi it-tim nazzjonali tan-nisa illi awgurajtilhom għall-riżultat sabiħ li ġabu u wkoll ringrazzajthom talli kienu hawnhekk preżenti mejlhom għaliex bil-preżenza tagħhom qegħdin nwasslu messaġġ qawwi lin-nisa illi għandhom iqumu fuq saqajhom jersqu l quddiem u jfittxu l-għajnuna. F'kumment ma' din il-Kamra tal-Aħbarijiet, waħda mill-plejers tat-tim nazzjonali Nicole Xiberras ukoll saħqet fuq l-importanza ta' dawn il-kampanji fejn tidħol l-ugwaljanza u l-vjolenza fil-konfront tan-nisa. Bħala plejer mara hija importanti ħafna li għawdi l-awareness kontra l-vjolenza domestika. L-ewwel ħaġa hija mhix ħaġa li għandha tiġi aċċettata u li nersqu lejn l-ugwaljanza hija ħaġa importanti ħafna.